Tħabbru 3 miżuri maħsubin biex jgħinu lin-negozji u biex titnaqqas il-burokrazija. Id-dettalji tħabbru mill-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropew l-Artijiet Silvio Xkembri waqt laqgħa tal-Kunsill Konsultattiv għall-Intrapriża. L-ewwel miżura hija dik li kull negozju jkollu dritt li jkollu kont bankarju tiegħu biex bekk fl-ewwel mitjum se tkun qed tibda l-ħidma biex titwettaq wegħda elettorali oħra. It-tieni waħda hija l-ħolqien ta' Credit Review Office li jirrikonċilja u jarbitra bejn banek kummerċjali u klijenti li jkollhom is-self li jkun ġie rrifjutat. It-tielet miżura hija dik li l-informazzjoni tad diligenza dovuta tkun maqsuma bejn l-entitajiet kollha tal-Gvern u aktar tard anke ma' banek kummerċjali biex bekk tkompli tiġi minimizzata l-burokrazija. Dawn il-miżuri ġew approvati mill-Kabinett u nbeda proċess ta' żewġ fażijiet sabiex permezz ta' kumitat li nħatar apposta issir l-implementazzjoni tagħhom. Dan il-kumitat se jkun immexxi mill-Ministru nnifsu u se jkun hemm fih il-parteċipazzjoni ta' diversi entitajiet bħal FIAU, il-Bank Ċentrali ta' Malta, l-MFSA, il-Malta Business Registry, is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Finanzi u dak tal-Ministeru responsabbli mill-Ekonomija fost l-oħrajn. Il-Kumitat se jkun qed jara l-implementazzjoni ta' dawn il-miżuri mill-lat leġislattiv u aktar tard se jkun qed jilqa' fih danu aktar partijiet interessati biex isegwu l-implementazzjoni fil-prattika. Il-Ministru Xkembri innota kif l-inflazzjoni u nuqqas ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol huma żewġ sfidi li bħalissa qegħdin jaffaċċjaw in-negozji u li ġew diskussi f'dan il-Kunsill. Rajna fil-Consultative Council li s-sitwazzjoni wkoll tal-ħaddiema nafu li waħda mill-issues prinċipali kellmuna n-negozji hija nuqqas ta' ħaddiema fil-fatt labt l-Identity Malta sabiex jispjegaw ukoll x'qed isir bħalissa u x'kambjamenti l qudiem ħankunu qed naraw, kif ukoll mittrattajna l-kwistjoni tal-inflazzjoni minħabba l-gwerra u raġunijiet oħra li qed torqod kemm il-pajjiżna kif ukoll il-kumplament tal-Ewropa.